F'intervista li xandret il-ħamis fil-għaxija l-Prim Ministru Roberta Bela kien affaċċjat fuq il-wieda tal-metro li beqgħet bisħolma fl-arja fejn ammetta li l-proġett kellu jinbidel minn meta kien tħabbar lura fl-2022. Dan minkejja l-fatt li meta ppreżentah l-ewwel darba kien jidher proġett kompletament iffinalizzat. Iżda minn wara dakinhar kien hemm numru ta' okkażjonijiet fejn ħareġ biċ-ċar in-nuqqas ta' konsultazzjoni li kienet saret hekk kif l-ewwel qal li deġa beda bl-istudji. Imbagħad fid-dokument tal-Viżjoni 2050 kien hemm miktub li d-dettalji tħabbru fi żmien li ġej biex issa il-poplu se jkollu jistenna mill-ġdid għal wara l-elezzjoni ġenerali mingħajr ebda data jew time frame. Bħalissa qegħdin fażi ta' l-istudji tagħhom. Terġa' tingħata l-fiduċja, terġa' tkun Prim Ministru. Il-metro kemm ittija importanza? Primarja. Huwa proġett li għandu importanza primarja. Dwar it-traffiku Roberta Bela qal li l-proġetti li vara fl-aħħar xhur skontu għamlu differenzi kbar dan meta l-kriżi ta' traffiku tibqa' waħda mill-akbar inkwiet li qed jaffaċċjaw in-nies bħalissa. Kuntrast il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg qed iwiegħed pjan ċar b'miri definiti fejn kommess li vara l-proġett tat trasport tal-massa fi żmien mitjum minn meta jiġi fdat mill-elettorat fit-tmexxija tal-pajjiż. Intat matul l-intervista Roberta Bela spiċċa ammetta wkoll li fl-emerġenza hemm stennija twila, stennija li saħansitra ġiet tlaħħaq 12 siegħa. Hawn għal darb'oħra reġa' semma l-proġett ta' tkabbir tal-emerġenza kif ukoll li jinbena sptar għas-saħħa mentali, żewġ proġetti li ilhom fuq l-ixkaffa għal numru ta' snin u li semmew f'numru ta' budgets iżda qatt ma sar xejn konkret dwarhom.